Għal minu dilettant tal-muturi u jixtieq jgħin kawża ġusta, il-ħadd filgħodu se ssir attività li tolqot it-tnejn. Dan kif laqda Freehoggers Malta se torganizza dawra bil-muturi b'Risputino Cares u Simon Schembri Blue Light Foundation. Jeffrey Police, wieħed mill-organizzaturi, jispjega r-rotta li se titlaq mill-parkeġġ tal-Luxor għal ħabta ta' l-10:30. Ħanaddu għal Coast Road, mill Coast Road ħammorru għal San Pawl, għal bypass ta' San Pawl, ħammorru għal Golden Bay, ħanitilaw għall-Imġar, mill-Imġar naqbdu għal Buqana fejn il-pompa tal-petrol, mill-pompa tal-petrol ħammorru għal bypass ta' Żebbuġ, ħar Ormi, naqbdu taħt il-pont li ngħidulu tal-Pepsi, nibqgħu nduru miegħu għal Regional Road. Id-dawra tispiċċa fil-parkeġġ quddiem l-istabbiliment Tiguljo fejn se jsir programm ta' divertiment. Jeffrey Police qal ukoll li d-donazzjonijiet se jinġabru kemm fil-bidu kif ukoll fit-tmiem id-dawra. Sa issa hemm madwar 270 sewwieq li jirreġistraw biex imorru għad-dawra. Jeffrey Police rat ħajlu ukoll il diversi sponsors li qed jgħinu l-attività kemm permezz ta' donazzjonijiet diretti kif ukoll bħala premijiet u materjal ieħor. Putino Cares tajn il-persuni mill-quta minn mart serju u l-familji tagħhom billi toffri akkomodazzjoni mingħajr ħlas għal morda u l-qraba tagħhom biex jibqgħu qribhom waqt it-trattamenti barra mill-pajjiż. Simon Schembri Blue Light Foundation twaqfet minn Simon Schembri, kunti stabbli tal-pulizija li weġġa serjament waqt il-qadi ta' tmirietu bilan li toffri appoġġ psikoloġiku u finanzjarju lil membri tal-korpi dixxiplinati li jkunu involuti f'inċidenti serji waqt il-qadi ta' tmirietom.